Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li minada f'nofs il-lejl għal żmien indefinit se jingħalqu bosta stabbilimenti fosthom il-ġims, is-swali taċ-ċinema u l-gażini. Dan bħala parti minn miżuri ta' prekawzjoni li ġew rakkomandati mill-awtoritajiet tas-saħħa, riżultat tal-imxija tal-coronavirus. Sejrin ikunu qed jingħalqu bars esklużi takeaways, jiġifieri l-ħwienet li joffru servizz ta' takeaway ta' ikel jistgħu jibqgħu miftuħin. Ser ikunu qed jingħalqu wkoll ir-ristoranti, jiġifieri mhux se jkun permess li persuni jidħlu ġewwa ristorant biex jieklu, mhux se jkun hemm sit down jiġifieri, biss però dawn ir-restaurants jistgħu jibqgħu jaħdmu jekk qegħdin joffru servizz kif hemm numru ta' ristoranti li diġà qed joffru ta' deliveries dak ikunu jistgħu jibqgħu jagħmlu. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru ħabbar li d-deterrent tal-multa għal min ma josservax kwarantina se jikber. Effett immedjat b'effett mill-pubblikazzjoni tal-avviż legali in kwistjoni, il-multa marbuta mal-ksur ta' kwarantina se tiżdied minn 1,000 euro għal 3,000 euro. 3,000 euro għal kull ksur. Jiġifieri jekk inti marbut li tagħmel 14 il-ġurnata kwarantina u tiksir għal darbtej għal 3 darbi, dak ifisser li l-multa tiġi imposta f'kull okkażjoni. Fil-waqt li qal li mhux l-iskop tal-Gvern li waħħal il-multi, appella responsabilta kollettiva. Il-Prim Ministru appella biex isir l-aħħar vjaġġar meħtieġ biex bekk pajjiżna jilqa' iżjed tat-tixrid tal-coronavirus. U għalhekk qed nagħmel dan l-appell min għandu joħroġ, min għandu jidħol. U qed ngħid min għandu jidħol għal Maltin u l-Awċin li huma residenti f'Malta. Mistoqsid mill-ġurnalisti dwar il-lockdown, il-Prim Ministru qal li l-pjan tal-lockdown huwa mfassal u rrimarka li l-Gvern joqgħod fuq il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Sal-lum l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna li ma hijiex meħtieġa anzi mhuwiex indikat illi ssir jista' jkun li ċ-ċirkostanza tinbidel u jiġi meħtieġ li nafsu dik il-buttuna l-ħamra, però din se tkun tfisser konsegwenzi illi mhumiex żgħar. Min qed jgħid din tkun lockdown total lockdown ta' 3 ġimgħat mhux qed jgħid il-verità. Jekk se mmorru għal dik l-estremità li kollna mmorru għal total lockdown se jkun ifisser perjodu itwal. Il-Prim Ministru tenna messaġġ ta' kuraġġ u rrimarka li s-sitwazzjoni f'pajjiżna tinsab taħt kontroll. Nappella għal kalma, għal sitwazzjoni ta' kontroll, għal kalma, għal m'hemm bżonn ta' paniku, mħejjin għal kull eventwalità, ejja ħalli nibqgħu nżommu s-sitwazzjoni kif hija llum, waħda taħt kontroll. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll id-Deputat Prim Ministru l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li mill-ġdid spjega kif l-awtoritajiet qed jaħdmu biex il-mewġa ta' każijiet ta' persuni infettati ma tkunx waħda f'daqqa biex bekk is-servizz impekkabbli tas-saħħa jibqa' jkun effettiv. Ħeġġeġ lil dawk li jistgħu jaħdmu mid-dar sabiex jużaw il-faċilità tat-teleworking u biex jiġi evitat ħruġ ta' tfal, fosthom anki żjara sant in-nanniet. Id-Deputat Prim Ministru qal ukoll li l-Partit Laburista se jkun fosta l-ewwel li jagħti eżempju u qed jagħlaq iċ-ċentri lokali tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.